It-tnax-il xahar li għaddew kienu mill-aktar impenjattivi għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, 12 xahar karatterizzati mill-messaġġ qawwi u kontinu bris soċjetà li jimpurta u li sar it-timbru politiku tiegħu minn kemm ilu li ġie elett kap tal-Partit Nazzjonalista fl-unika elezzjoni li fija vvutaw it-tesserati kollha tal-partit. Għal Adrian Delija l-2018 kienet waħda ta' ħidma kontinwa fuq diversi binari bħala kap tal-oppożizzjoni u assigura inizjattivi kontinwi fuq livell parlamentari biex iġġielet il-korruzzjoni bla kundizzjoni u jwassal il-vuċi ta' dawk bla vuċi tal-vulnerabbli u ta' dawk dajfa. Iżda wkoll biex jissalvagwardja b'kull mod possibbli l-interessi tal-poplu Malti kontra min irid jisirqu u joħodlu dak li hu tiegħu bidriet. Barra minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista mar lil minn ħidmietu fil-Parlament u meta kien hemm bżonn mar ukoll quddiem il-qrati biex fisem il-poplu Malti jiġġieled ħalli s-saltna ta' dritt ma tkun mittifsa minn ħadd. Bħala kap tal-partit, it-tnax-il xahar li għaddew kienu xhur mill-aktar importanti għal Adrian Delija li wettaq ħidma qawwija mhux biss biex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jibda jikber u jissaħħaħ iżda anke biex ikollu d-dar tiegħu miftuħa l kulħadd. Kienu 12 xahar li matulhom Adrian Delija ħadem fiskietu mingħajr daqq ta' ħafna trombi biex tassew ikun viċin il-poplu Malti wawċi u biex jassigura wkoll li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsib l-eruq tiegħu. Dan wassal biex f'dawn ix-xhur Adrian Delija kompla jidħol fil-qlub tal-Maltin u l-Awċin li fih qed ikomplu jaraw raġel ġenwin u kap denju għall-Partit Nazzjonalista li qed tkompli jissaħħaħ biex isir tassew alternattiva denja għall-gvern preżenti. U għalhekk li kollox qed jindika li fit-12 xahar li ġejjin Adrian Delija se jkompli għaddej bil-ħidma tiegħu f'sena mill-aktar impenjattiva. Dan hekk kif Mejju li ġej il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jikkontesta għall-elezzjonijiet tal-membri parlamentari Ewropej u għall-Kunsilli Lokali kollha ta' Malta u Għawdex. Bħala kap tal-oppożizzjoni Adrian Delija assigura li jitkellem biex tassew u bl-aktar mod effettiv ikun il-vuċi favur soċjetà li jimpurta u kontra l-korruzzjoni. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista mexxija minn Adrian Delija resqet ukoll qatt ta' liġijiet u inizjattivi fil-Parlament Malti u f'dak Ewropew biex titħares il-libertà tal-ġurnalisti investigattivi minn kawżi li sarulhom barra l-pajjiż minn kumpaniji korrotti. Fid-dawl ta' dan kollu lejn tmiem is-sena li għaddiet kien hemm attakki qawwija kontra Adrian Delija kemm fil-konfront tiegħu personali kif ukoll fil-konfront tal-familja tiegħu. Iffaċċjat minn dawn l-attakki feroċi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista b'messaġġ qasir fuq il-midja soċjali qal li kampanja feroċi kontra tiegħu u kontra l-familja tiegħu iwasslu biss biex jkompli jkun aktar determinat u jaħdem bla qiegħda. Dan il-messaġġ wassal għal mewġa kbira ta' appoġġ fil-konfront tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, tant li fil-jiem li għaddew kienu eluf dawk li esprimewlu l-appoġġ tagħhom fuq il-midja soċjali.